Il-Viċi Kap Nazzjonalista Robert Arrigo ħabbar li mhux ser jerġa' jikkontesta l-kariga ta' Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista meta jispiċċalu t-terminu attwali u ħabbar dan fuq l-istazzjon tal-Partit Nazzjonalista it-3 filgħaxija. Hawnhekk nannunzja li jiena mhix ħan nikkontesta għal xi kariga ġdida fih dan il-Partit Nazzjonalista meta jispiċċali it-terminu tal-Viċi Kap. F'intervista fl-imkien mal-ex kap nazzjonalista Adrian Delija spikkaw il-botti ta' Arrigo meqjus bħala lit il-lemenija ta' Delija nnifsu u figura ewlenija fil-fazzjoni tiegħu. Fil-fatt Robert Arrigo tkellem dwar l-aħħar terfa elettorali tal-Partit Nazzjonalista. F'botta ċara lejn l-establishment tal-Partit Nazzjonalista u lil Bernard Grech, Arrigo spjega li huwa ma kien involut xejn fil-kampanja elettorali. Jiena ma kontx involut fil-kampanja xejn. Irremarka wkoll il-problemi tal-Partit Nazzjonalista għaliex tilef din l-elezzjoni. Xi ħaġa ikbar li l-partit mar daqshekk ħażin. Dwejja akbar. Fost affarijiet oħra semma n-negattività, element li kien jiddomina sew fid-diskors tal-Kap Nazzjonalista Bernard Grech. Tmur imma iżjed kieku mhux fil-negattiv imma tkun fil-pożittiv. Illum jiena nara anke fuq personali li kien hemm għataw nies li jobodu. Robert, it's a very hard word, I know. Arrigo għadda botta ċara wkoll il-Bernard Grech li qal li jrid jibqa' kap nazzjonalista anke jekk ġarrab l-akbar telf elettorali fl-istorja ta' Malta sovrana. Fil-fatt Arrigo qal li hu se jerfa' responsabilità billi ma jikkontestax għall-ebda kariga fil-Partit Nazzjonalista, iżda Bernard Grech ma jidhirx li se jagħmel bħalu hekk kif qal li jrid jibqa' kap.